L-MPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa u Roberta Mezzola ntgħażlu bħala membri fil-Kumitat Speċjali dwar l-attivitajiet kriminali finanzjarji, l-evażjoni tat-taxxa u l-evitar tat-taxxa, magħruf bħala Tax City. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, l-MP David Casa, se jkun membru sħiħ tal-Kumitat u Roberta Mezzola se tkun sostituta fuq l-istess kumitat. Il-Kumitat twaqqaf mill-Parlament Ewropew biex ikompli fuq il-ħidma tal-Kumitat Pana illi foka fuq l-iskandlu tal-Panama Papers illi wkoll l-MPs David Casa u Roberta Mezzola kienu membri fuqhom. L-MP David Casa qal li s-sistema ta' Malta hija konformi mar-regoli u approvata mill-Kummissjoni Ewropea. Casa sostna li għal dawn l-aħħar 14 sena u kien konsistenti fid-difiża tas-sovranità tat-taxxa Maltija u se jirdoppja l-isforzi tiegħu issa li din tinsab taħt il-lenti. L-MP Roberta Mezzola qalet li huwa importanti li l-vuċi ta' Malta tissemma f'dan il-Kumitat u għalhekk li d-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista se tkun rappreżentata. Mezzola sostniet li l-an tal-membri parlamentari Ewropej Nazzjonalisti f'dan il-Kumitat u li jkomplu jibnu fuq il-ħidma li sissa saret fil-ġlieda kontra l-kriminalità finanzjarja għat li nipproteġu l-interessi ta' Malta u nindefendu s-sovranità tagħna fis-sistema tat-taxxa. Dan il-Kumitat Speċjali se jservi wkoll biex jiddiskuti dak li sar mid-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew li ġiet Malta f'Diċembru li għadda u li ppubblikat rapport ibes dwar is-santna tad dritt f'Malta f'Jannar.